Żmien il-miliet u l-ewwel tas-sena f'Malta huwa magħruf għal ħin mal-familja u l-ħbieb. Iżda mhux kulħadd jiċċelebra dawn il-festi bl-istess mod. Hemm min jieħu gost iqgħod tagħhom id-dar u hemm min jippreferi joħroġ jiekol madwar Malta u Għawdex. F'kummenti lil Net News il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering Michel Muscat għaltilna li din is-sena id-dewmien fit-traġitt bejn Malta u Għawdex wassal għal kanċellazzjoni ta' ħafna bookings fir-restoranti. Irċivejna wkoll xi kummenti minn Għawdex fejn qalulna li kellhom xi cancellations minħabba xi delays mit-traġitt bejn Malta u Għawdex. Muscat spjegatilna li meta kkomparat mas-sena preċedenti, ir-ristoranti u l-bars raw l-istess infiq ta' flus. Hija saħqet li madana kollu kien hemm min rat tnaqqis. Bħala sales in ġenerali qisu jarat par mas-sena l-oħra. Kien hemm postijiet fejn irrapportaw żieda u kien hemm postijiet fejn irrapportaw tnaqqis. Dan fil-waqt li qaltilna l-andament ta' bookings beda minn kmien is-sena l-oħra kemm għall-miliet kif ukoll għall-ewwel tas-sena. Bid-domanda li n-nies joħorġu jieklu tkun ola għall-miliet. Bħala bookings għal ġo restaurant għall-ikel ġifieri, bookings kienu tajbin, n-nies attendew, unfortunately lejn l-aħħar kellna ħafna last minute jew cancellations jew no shows. Probabbilment imħabba il-mart li għaw bħalissa. Intant għaltilna wkoll li fejn jidħlu corporate events kien hemm l-istess domanda, iżda l-budget kien kemm xejn inqas. Brabta ma lejlit l-ewwel tas-sena Muscat sostniet li kien hemm aktar nies li għażlu joħorġu fit-toroq, għadu id-dar jew attendew għal riċevimenti kbar.